Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-koll niftakru l-famuż ktejjeb Ħolm tal-Miliet minn Trevor Zara. The New Victorians u Sfin Malta ħolqu spettaklu ta' mużika oriġinali biex jerġgħu jagħtu ħajja lil din il-ġrajja tant maħbuba. Ispirat mill-ġonna tipiċi Mediterrani, l-artist Kenneth Zammit Dabona waslilna kollezzjoni ta' pitturi bl-isem Mediterranean Gardens, taħlita ta' viżwali tal-pinna u l-akwarelli. Plights hija esibizzjoni innovattiva mill-artista Mariah Borch, fejn għatet il-pittura tradizzjonali mal-animazzjoni. Borch tippreżenta narrativa metaforika dwar l-abbuż sessuali li tqanqal diskussjoni. Uħud mill-aqwa mużiċisti lokali se jpaxxuna b'siltiet rinomati tal-mużika jazz u kanzunetti tal-miliet waqt Jazzmas Jam.